Jiena Mark Xkembri, nagħti il-lejla tajba l-segwaċi kollha tal-paġna tagħna, il-Kamra Sportiva, u qegħdin niltaqgħu f'dan il-jum insolitu sabiex nagħti ftit reżumé ta' tazza Afrikana li kienet it-33 edizzjoni li propjament intemmet il-bira fil-għaxija bir-rebħ tal-onuri jiġi minn wieħed mill-pajjiżi favoriti netti li kien sirba li huwa is-Senegal. Safna minn nies semmaw biħax pajjiż li lab anka f'edizzjonijiet passati tat-tazza tad-dinja. Flima final kienet kontra l-Eġittu li huwa l-iktar tim li rebaħ din il-kompetizzjoni għal 7 darbiet u l-intemmet xejn li eventualment mbagħad is-Senegaliżi rebħu 4-2 biex tefa' f'delirju ta' ferħ il-poplu ta' dan il-pajjiż u minn anka filmati li ċirkolaw fil-medja ċelebraw bil-kbir sa kmieni s-sebħ tal-lum it-tnejn filgħodu. Żgur huwa determinanti il-fatt li is-Senegal għandhom plejers ta' fama mondjali bħal huwa l-kaptien Koulibaly li jilab fl-Italja ma' Napoli, il-goalkeeper Mendy li jilab fil-Premier League Ingliż ma' Chelsea, kif ukoll l-iktar plejer rinomat li huwa Sadio Mane li għal-partitarji tal-Liverpool il-bieraħ żgur li kienet logħba ta' interess għax kellu jaffronta il-kollega tiegħu fit-tim ta' Reds Mohamed Salah. Din l-edizzjoni ntlabet fil-Kamerun li ma' pajjiż il-Kamerun spiċċa fit-tielet post wara li kien tilef fis-semifinali mal-Eġittu u ma' jelbu lil Burkina Faso blot tal-penaltis ukoll. Għamlu f'din il-logħba tielet u raba' post għamlu rimonta sinifikanti għax kienu 3-0 minn taħt. Sa ftit sa sija logħob u nnexxielhom iġibuhom 3-3 sfurzaw il-ħin barrani u kif qed diġà rebħu. Forsi xtaqgħu jirbħu logħba li saret turnament li sar f'pajjiżhom. Erbu l-Burkina Faso li żgur huwa tim sorpriża fil-pożittiv għax ħadd ma pasar li se jaslu għaw tim li għandu element żagħżugħ ħafna, għandu madwar 5 plejers li huma taħt l-20 sena, li awgura tajjeb ħafna għal-futur ta' dan it-tim. Sorpriża li kienet fin-negattiv kienet tal-holders li sal-bieraħ kienu l-Alġerija li nqalgħu fil-fażi tal-gruppi xi ħaġa li ħadd ma stenna. Kien turnament li fl-aħħar seħħ wara ħafna taqtieħ ta' qalb bejn instabilità minħabba l-Covid, instabilità politika. Sfortunatament kien hemm logħba li fiha kien involut tim tal-Kamerun fejn sfaw vittmi ammont ta' nies u anke midruba ammonti kbar ta' nies f'logħba li kienu fetħu il-bibin tagħha u kien hemm iktar nies milli suppost wara l-isfortunatament fl-istadju bikri tal-kompetizzjoni ftit kien hemm tendenza ta' min jgħid li aħna li nsegwu ħafna il-futbol Taljan u l-futbol Ingliż u fi ftit kliem il-futbol prinċipali fl-Ewropa. Din il-kompetizzjoni li hija taħt l-auspiċi tal-Konfederazzjoni tal-Federazzjonijiet Afrikani ħalli niftehmu li hija ekwivalenti għal dik li aħna nafu il-UEFA u anke din il-kompetizzjoni hija ekwivalenti għal dik il-famuża Euro Cup li nagħmlu kull 4 snin fl-Ewropa. Dan l-konflitt ta' raġuni li jsir fix-xhur ta' Jannar illi nafu li fl-Ewropa ikun hemm konġestjoni ta' fixtures u sfortunatament it-timijiet ewlenin jitilfu lill-aqwa plejers tagħhom. Din hija kompetizzjoni li ħadu sehem fiha 24 tim
xaġa li l-assirek mill-2013, sir kull daw it-tip ta' kompetizzjonijiet isiru kull sena li tispiċċa bil-fart, ġifiri bdiet hekk mis-sena 2013 sabiex kemm jista' jkun ma taħbaġ mal-edizzjoni tat-Tazza tad-Dinja. U dan l-aħħar żmien kienet proposta li ssir fix-xhur tas-sajf, imma minħabba l-affarijiet li nqalgħu fil-passat riċenti minħabba pandemiji u stabilitajiet oħrajn sfortunatament għaddiet u għadha għaddejja xi ftit jew minnhom id-dinja kellha ssir issa. Ta' min wieħed jgħid illi l-edizzjoni li jmiss mhux ħatkun ħafna bogħod millum, preċiżament qed nitkellmu f'inqas minn sena u nofs għax ħatibda fit-23 ta' Ġunju tas-sena 2023, ġifieri s-sena d-dieħla, li ħassir fix-xatt tal-Lavorju, pajjiż li ħajkun qed jospitaħħa għat-tieni darba fl-istorja tiegħu. U barra minn hekk ħatkun f'pajjiż li huwa rinomat bħal huwa is-Senegal li fl-aħħar snin ukoll ipparteċipa b'mod frekwenti fit-Tazza tad-Dinja. Ta' min wieħed jirrimarka li għas-Senegal dan kien l-ewwel suċċess tiegħu. Jalla minn dan it-turnament kif jiena konvint kien hemm ħafna għajnejn fuq minn scouts, speċjalment minn pajjiżi Ewropej, illi żgur illi tefgħu għajnejhom fuq plejers illi forsi sallhom il-ġurnata kienu inqas rinomati minn dak li tiġa nafu bihom, jew forsi mdorrijin naraw fil-Champions League jew fil-UEFA Europa League jew nkella fil-kampjonat Ingliż u Taljan li iktar li nsegwu aħna, għax żgur li fis-sajf li ġej mbagħad ħajkunu fil-lista ta' dawn l-scouts u eventwalment l-aġenti biex naraw jiddebuttaw ma' hawnhekk fl-Ewropa. M'għandi xejn iktar xi nżid rigward din il-kompetizzjoni, kemm infakkarkom issa illi għada il-kollega tiegħi Antonello Abela ħajdħol wara l-logħba tal-Koppa Italja bejn Inter u Roma u eventwalment wara nhar il-ħamis li ġej titilfux programmi oħra żgur mill-iktar interessanti. Ħanibdew l-iktar fażi issa taħraq u kruċjali tal-UEFA Champions League, ħajkun hemm ħafna lob interessanti fl-opinjoni tiegħi personali l-ikbar logħba tkun u anke li tattira ħafna partitarji Maltin se tkun bejn Inter u Liverpool u l-kollega tiegħi Antonello żgur ħatija coverage tajjeb ħafna. Min ma laħaqx din il-sezzjoni tal-lejla li nitkellem dwar it-Tazza tan-Nazzjonijiet Afrikani għandu ċans li jerġa' jara iktar tard il-lejla fuq YouTube min-naħa tiegħi kull ma ngħidulkom huwa slim u l-kumplament tal-lejla tajba lilkom. Saħħiet.